Sejħa għal azzjoni biex ninaqdu fil-ġlieda kontra il-korruzzjoni, imniedi manifest għal ġlieda kontra l-korruzzjoni f'Malta. L-NGO Repubblika ippubblikat manifest b'10 punti ewlenin sabiex jiġu missil tal-kriminalità organizzata u l-korruzzjoni f'Malta. Fost dawn il-punti huma illi jitwettqu ir-rakkomandazzjonijiet pendenti għal riformi u istituzzjonali, jissaħħu liġijiet dwar il-libertà tal-informazzjoni u li tkun żgurata trasparenza fid-deċiżjonijiet tal-prosekuzzjoni fost oħrajn. Net News tkellem mal-President tal-Aqda Repubblika Vicky N. Cremona illi spjegat li huma ħafna l-entitajiet illi tkellmu fuq riformi ta' korruzzjoni. Iżda minkejja dan ma nbidel xejn. Hemm ħafna entitajiet li tkellmu dwar riformi anki fuq il-korruzzjoni u li dawn ir-riformi ma sarux. U għalhekk kien hemm bżonn ta' riflessjoni iktar profonda fuq xi ġifieri l-korruzzjoni, kif taħdem, kif għandna niġġilduha u il-proposti li saru u fejn nistgħu immorru fil-futur. Intant Cremona spjegat li l-fatti li r-rakkomandazzjonijiet tal-inkjesta pubblika brabta mal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia ma sarux, ifisser li l-Istat ma ħax responsabilta li ġie akkużat minnu. L-Istat għadu ma ħax ir-responsabilità ta' dak li ġie akkużat minnu u li hemm bżonn li jibda jaġixxi biex jimplementa ċerti kif tajt istruzzjonijiet li jew direttivi li tat li ħarġu minn din l-inkjesta. Kienet Vicky N. Cremona illi tenniet illi l-ġurnalisti mhux protetti biżżejjed fejn iddeskriviet lil ġurnalisti bħala r-raba pilastru tad-demokrazija. U għalhekk illi spjegat li għandu jkun hemm aktar protezzjoni għal ġurnalisti f'pajjiżna sabiex ikunu jistgħu wettqu x-xogħol tagħhom bla perikli. Intant, nhar is-16 ta' Ottubru, eluq is-7 sena mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia, Repubblika se tkun qed tfakkar il-memorja tal-ġurnalista b'silent gathering fil-post fejn inqatlet il-ġurnalista. Aktar tard, fis-6 ta' filgħaxija, se tkun qed issir qudies b'tifkira fil-Knisja ta' San Franġisk fi triq ir-Repubblika il-Belt. Imbagħad, fis-7 ta' filgħaxija, marċ li jibda fi triq ir-Repubblika bil-qofol jintlaħaq b'velja f'misraħ l-assedju l-kbir fil-Belt Valletta.